Il-Qalb Ekumenika tal-Papa Ġwanni 23. Meta il-Papa Ġwanni 23 ħabbar il-Konċilju Vatikani II fl-1959 huwa stqarr li wieħed mill-għanijiet tal-Konċilju kien li jaħdem kemm jiflaħ għall-għaqda fost l-insara. Però din il-konvinzjoni ma kienitx xi ħaġa ġdida għal Papa Ġwanni 23. Jiena nħobb ngħid li l-Papa Ġwanni 23 kien predispost ekumenikament. Kien predispost li jaħdem għall-għaqda fost l-insara. Għaliex? Hu li bħala training kien studja sew l-istorja tal-Knisja huwa għadda żmien twil bħala rappreżentant tal-Papa bħala nunzju jew delegat apostoliku f'pajjiżi fejn kien hemm maġġoranza ta' nsara ortodossi. Fil-fatt, l-Arċisqof in-Nunzju Angelo Giuseppe Roncalli, l-futur Papa Ġwanni 23, ħadem għal madwar 10 snin ġewwa l-Bulgarija, pajjiż b'maġġoranza ta' nsara ortodossi. Hemmhekk huwa kellu kuntatti tajbin, kuntatti miftuħin, qalb kbira għall-insara ortodossi u kien jgħinhom b'kull mod anke meta kien hemm anki problemi ta' nuqqas ta' ikel. Wara perjodu fil-Bulgarija, Roncalli kien intbagħat bħala rappreżentant tal-Papa fit-Turkija u l-Greċja. Huwa kien jaħdem mill-belt ta' Istanbul fejn hemm il-Patriarkat Ekumeniku ta' Kostantinopli. U hemmhekk ukoll huwa ġie f'kuntatt kemm meta kien ġewwa Istanbul, kif ukoll meta kellu bżonn imur il-Greċja għax kien rappreżentant tal-Papa fil-Greċja, huwa wkoll hemmhekk kien f'kuntatt ma' l-Ortodossi. Wara dawn il-perjodi, fl-1944 il-Papa Piju XII ħattru bħala nunzju apostoliku ġewwa Franza. Allura kien ibbażat fil-belt ta' Pariġi. U hemmhekk ukoll Roncalli ġie f'kuntatt dirett ma' ħafna Ortodossi. Tgħidli kif ġewwa Pariġi hemm ħafna Ortodossi? Huwa fatt magħruf li wara r-Rivoluzzjoni Komunista ġewwa r-Russja fl-1917 kienu bosta dawk ir-Russi, speċjalment l-intelliġenzja Russa, xi nobiltà Russa u anke xi saċerdoti u kleru li sabu refuġju ġewwa Franza. U ħafna minn dawk kienu kkonċentrati madwar il-belt ta' Pariġi. U għalhekk ma niskantawx meta naraw lil Roncalli li jidħol fid-dialogu ta' ħbiberija ta' interess ma' dawn l-Ortodossi, dawn l-emigranti Russi li kienu jagħmlu ġewwa Pariġi. U għalhekk jiena ma niskantax li meta l-Papa Ġwanni 23 ġie magħżul Papa u ftit ta' żmien wara ħabbar il-Konċilju Vatikani II, f'qalbu kien hemm tħabbat b'qawwa kbira dil-qalb ekumenika tiegħu u li għadda minn dawn l-esperjenzi fil-Bulgarija, fit-Turkija, fil-Greċja u mbagħad fi Franza kienu ta' għajnuna kbira għalih biex jagħti priorità kbira għal dan l-aspett. Tantu hekk li fl-1960 huwa waqqaf is-segretarjat għall-għaqda fost l-insara biex ikun jista' jgħin fit-tfassil tal-ħidma tal-Konċilju Vatikani II.